It-tlieta wara nofsinhar il-Prim Ministru Roberta Bela ltaqa' mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-binja tal-Parlament fuq stedina tal-Prim Ministru. Bernard Grech beda l-laqgħa b'ton negattiv u semma biss affarijiet negattivi u mhux dawk pożittivi li jistgħu jissarfu għal ġid taċ-ċittadini Maltin wawċin. F'kummenti li tal-Prim Ministru lill-ġurnalisti preżenti wara din il-laqgħa għal jistenna laqgħa matura u pożittiva min-naħa ta' Grech iżda dan irriżulta bil-kontra. Xtaqt il-qajjem temi pozittivi, temi illi il-poplu tagħna taħares lihom, kif se noħolqu l-ġid tan-nies, kif se nagħmlu it-tajjeb, kif se nirreġeneraw l-ekonomija tagħna wara x-xhur diffiċli illi għaddejna minnhom. Sfortunatament minn dan kollu ma smajt xejn u ikolli nikkonkludi illi aktar ma jinbidlu l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista aktar kollox jibqa' l-istess. Fost l-oħrajn Grech semma l-immigrazzjoni f'Malta fejn qal li għandu jkun hawn konferenza nazzjonali fuqha. Iżda dan il-Prim Ministru Roberta Bela qal ċawru tont u għal darb'oħra sejjaħ għall appoġġ mill-Oppożizzjoni dwar din il-kwistjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni l-ġdid qed jifhem issa illi suġġett tant importanti u sensittiv għal poplu Malti qabdu ta' taħt fuq. Ta' taħt fuq meta bagħat messaġġ li Malta mhijiex fulab u fixkilni fil-ħidma tiegħi fil-messaġġ mal-mexxejja Ewropej illi Malta hija fulab. Għaliex tgħidu għandek inti l-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħidlek Malta mhux fulab. Kif qed tippretendi s-solidarjetà minn għandna? Bernard Grech semma l-inkjesti maġisterjali, korruzzjoni u l-istess kantalina tal-predeċessuri tiegħu. Il-proposta għall-inkjesta saret minn Dr. Bernard Grech il-bieraħ. Diġà qiegħed 24 siegħa tard milli jmur għand il-Kummissarju tal-Pulizija jew għand il-Maġistrat tal-Assa u jitlob li tinbeda inkjesta jekk hu għandu provi biex isostni dak li kiteb pubblikament il-bieraħ illi hemm korruzzjoni. Intant fuq ton pożittiv il-Prim Ministru Roberta Bela temm jappella lil kap nazzjonalista sabiex fumenti bħal dawn ninsew il-politika u naħdmu flimkien sabiex Malta timxi l qudiem. Ejja ħalli flimkien nifmu li dan huwa mument partikolari mhux għal pajjiżna biss imma għad-dinja kollha. U huwa kruċjali li f'dan il-mument ninsew id-differenzi partiġjani ta' bejnietna u ninaqdu ngħidu għandna poplu wieħed, Malti u Awċi, li tant huwa poplu sabiħ b'valuri sodi. Ejja ħalli naħdmu flimkien. Ikollna diskussjoni, dibattitu li huwa healthy, dibattitu fejn naqblu fuq punti fejn ma naqblux fuq oħrajn. Imma fl-aħħar mill-aħħar ngħidu għal dan il-pajjiż irridu nagħmlu l-ġid. B'kuntrast tal-Prim Ministru li qata' l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti kollha miġbura, Bernard Grech għamel dikjarazzjoni, wieġeb mistoqsija waħda u ħarab mill-kumplament tal-mistoqsijiet kollha. U allura derli li m'għandix imbaxxi rasa dak it-tip ta' ċiniċiżmu u allura jiena ħassejtu tlabt biex il-laqgħa issir hawnhekk u fil-fatt saret. Dr. Grech, Intant it-tlieta filgħaxija fil-Parlament Bernard Grech ħal ġurament tal-ħatra bħala deputat nazzjonalista u għadha mistenni hu l-ħatra ta' kap tal-Oppożizzjoni.